Għal dawk ta' qablu ta' gvernijiet laburisti, il-budget għas sena d li se prezentat finqas minn minn l uħra mu se jkollu lebda taxxa ġdida u mhux se jżid ta' dawk eżistenti. L-aħbar mill-Ministru responsabbli għal finanzi Klajt Karwana l waqt li kienet jusem fil-programm temi bi prezentazzjoni ta' Nigel Vella fuq One Radio spiega li bħal budgets preċedenti ta' gvernijiet laburisti mux se jintifaw pizit addizjonali fuq il-poplu malti u għawċi. Dwar dan, Karwana spiega l ħafna mill-mizuri li se jkunu għet fil-budget għall-2025 diġa ġew deċiżi. Għawn stqar li, -li dawn il-mizuri saru għal-krem laqat intensivi dwarom u għant laħak dwar l-ammont finanzjari. tal mizuri u koll mil-manifest elettorali tal-gvern. Il-ministru spiega li bil regolamenti l ġodda tal-Kommissjoni Ewropea pajizna jirtibat il-kalkol li bħġitali jitijaw l-Brussel sal 20 ta' settembr li ġej Iżda muġbis. Iridu nispegaw l-Kommissjoni Ewropeja u kol kif sirrin kunu edin il-naqsu d-deficit ta'na li minn keja kollox pero xorta wahda nista nejt minn qabel ġifri b'daqsik minn għat nejt lebda ħbar għax issa dini għabar minn sena l oħra ġifri minn li għanna d-deficit li rridu naqsu sirrin kunu kif ili nejt b-0.5% asħat ma jkunat jinduna li jatin naqsu għax l-ekonomija tikber ila li jiex etnaraw li ndahlu aktar tħul għax etnaraw li nkunu aktar aqlin fl-spiza ma nista minissa li Iva muser namlu lebda xa muser nżidu lebda xa għanzi għanzi u minissa u kol ser nejt li dan sejkun budget tajjeb naħseb ikun u kol budget kemm xejn aħjar minn tas-sena l-oħra. Mistoqsi dwar kif jitqasmu l-finanzi bejn il-Ministeri differenti, il-Ministru Kalwana spjega li l-infiq bejn il-Ministeri qiegħed iżil bil-aqal biex kollox isir u f'waqtu. Hawn spiega li l-Ministeru tas-Saħħa u l-aktar Ministeru li jagħti jeħu tal Dan minħabba li sviluppi ewlenin li hemm fil-mediċini li huma bżonn jużi għall-Maltin, iżda kull ma jmur dejjem jolew fil-prezz tagħhom dal-gvern l, l anzjani per eżempju, ma jtjomx bislo li tal-ħajja, mela, jena biex nitilqu kif kienu l-affarijiet. Qabel tal dan il-gvern, l anzjani kienu jataw du terzi ta' zida tal-għolli tal-ħajja, mela li tal-ħajja kollu, du terzi taħħa. Dal-gvern bedajati, iż-zida tal-għolli tal-ħajja l-anzjani sħiħa. Għombat min morna il-li mux natu z-zida tal-għolli tal-ħajja bes, emma natu xaħġa ġohra fuq għaw kol. Ġivir minn duet terzi għolli tal-ħajja sħiħ, u natu fuq ukoll. kol. Dwar id-dħul tal-gvern, il-Ministru għal-Finanzi spiega li dan baqaj fejn il-refera għal-ħidma li għet jgħamil id departiment t bil-gvern jġbor dak li u dovut fil-ħin. Fil-program, il-Ministru Karwana u kol wieġet mistoqsijiet mis dwar diversi temi taħt id-dekasteru tijaw.